L-ispezzjoni mill-perit għandha titħallas mill-BCA u mhux minn butna. Dan għaliex aħna vittmi ta' dak li seħħ f'Paċeville. Eksqarew diversi sidin ta' ħwienet li joperaw f'Paċeville viċin il-binja ta' Tania Flats li klorlat ftit tal-jimilu. Kif issa ġew informati li qabel ma jiftħu minn ġdid il-ħanut tagħhom għandhom jaqbdu perit biex jikkonfermalhom jekk il-binja ix fil-periklu jew le. Skont it-Times, din l-istima tal-perit taf tkun tiswa xejn inqas minn 10,000 euro. B'numru ta' sidin jgħidu li hija ġennata li din l-ispiża se jkollhom iħallsuha huma. Wara li intortament spiċċaw kellhom jalqu n-negozju tagħhom mingħajr ma jingħataw karti uffiċjali. Bitweġiba l-mistoqsija tat-Times of Malta l-BCA qalet li din it-talba hija skont il-proċeduri. L-awtorità min-naħa tagħha ma wiġbet xejn meta mistoqsija għaliex il-ħlasijiet għandhom isiru mill-privat u għalfejn dawn l-istess negozji kienu sfurzati biex jalqu. Il-BCA naqset ukoll milli twieġeb jekk is-sidien tal-ħwienet u sejna taw karta uffiċjali li huma jkunu jistgħu jagħtu lill-insurance. Fost in-negozji li kellhom jalqu hemm lukanda, ħanut tal-merċa, bar, piżerija u stabbilimenti li jagħtu servizzi tas-saħħa. Numru ta' negozjanti spjegaw li wara li ġarfet il-binja ta' Tania Flats huma sabu l-ħwienet tagħhom magħluqa. L-uffiċjali tal-BCA jgħidulhom li ma jistgħux jiftħu qabel ma jitlestew l-investigazzjonijiet u issa li dawn l-ispezzjonijiet huma lesti xorta waħda mhux jitħallew jiftu hekk kif ġew informati li hemm bżonn iqabdu perit minn butom. Buħut jgħidu li qed ikollhom diffikultà isibu perit li lest li jagħmel spezzjoni f'din iż-żona. Boħrajn li sabu perit naturalment jilmentaw dwar il-flejjes kbar li kellhom iħallsu bla ma kellhom ħtija ta' xejn f'dan il-każ, anzi kienu vittma ta' dak li seħħ.